Il-kriżi ta' traffiku hija problema li qed tolqot lill-poplu kollu, lill-familji, l-istudenti, it-tfal, l-anzjani u anka in-negozji. Problema li bla dubju ta' xejn qed tħalli impatt negattiv fuq il-produttività u fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Kien għalhekk li Net News staqsa lill-Ministru Silvio Xkembri dwar l-impatt li l-kriżi ta' traffiku qed tħalli fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Bil-Ministru ma jkunx jafu wieġeb kemm din l-ispiża. Biex spiċċa batna għand il-Ministru tat Trasport. Bħalissa fil-preżent però tafu kemm tiswa fuq l-ekonomija, ġifieri min jinqabad delivering u jinqabad fit-traffiku dawk il-parents li jmorru għat-tfal ikollhom jislqu mix-xogħol da jiswa fuq l-ekonomija u xejn. F'liema sens? Mhux qed isir ix-xogħol. Min jinqabad fit-traffiku ma jkunx jista' jkompli bix-xogħol pereżempju, jew jekk ikun hemm xi ħadd ħareġ delivery u jinqabad fit-traffiku jwassal inqas prodotti. Nimmaġina Impatt fuq l-ekonomija u xejn. Nimmaġina l-Ministru tat-Trasport, ovvjament, għandhom di d-data, tant kemm hekk kieku m'għandhomx dik id-data, kieku mhux qed iħarsu lejn proġetti oħra biex isiru. L-istarriġ li għamlet il-Kamra tan-Negozji żgħar u medji wera li l-problema ta' traffiku qed tigrava b'mod allarmanti. Konsegwenzi diretti fuq in-negozji tant li qed tnaqqas il-produttività u żżid l-ispejjeż tal-operati għal tal-ħwienet. Intant Net News staqsa lill-Ministru Silvio Xkembri jekk jaqbilx mal-Prim Ministru dwar is-sistema ta' trasport tal-massa. Jew jaħsibx li l-Ministru Clyde Caruana għandu raġun. Silvio Xkembri jgħid li hu jaqbel li nitlu għal dan il-proġett maġġuri dan minkejja li anke hu tenna li hemm bżonn ta' attenzjoni dwar kif jintefqu flejjes kbar. Forma ta' mass transport system irid ikollna, però naqbel ukoll mal-Ministru Clyde Caruana li ma nistgħux aħna we get it wrong. Skont l-aħħar stimi tal-Gvern, din is-sistema ta' trasport taf tiswina 2.8 biljun euro. Ċifra li in-nofs ta' dak li l-Gvern kienet jismu oriġinarjament meta qabbad li d-ditta Arup biex tagħtih il-pariri. Sa issa għadu mhux ċar kif in-nefqa ta' proġett bħal dan niżlet b'dan il-mod drastiku u jekk il-kalkoli mhumiex tassew korretti.